Fil-ġimgħat li ġejjin se jitwaqqaf fond li jipproteġi l-konsumaturi f'każ li l-kumpanija ta' vjaġġar li magħha bbukkjaw il-vaganza tkun falliet, fond magħruf bħala Insolvency Fund. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis waqt konferenza li resqet abbozz ta' riforma leġislattiva fis-settur turistiku, abbozz li tħejja minn kumitat maħtur mill-Ministeru għat-Turiżmu. In-nuqqas ta' dan il-fond kienet imur kontra r-regoli tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt kellu jitwaqqaf fl-2002 u qatt ma sar għad-detriment tal-konsumatur. Jiena mhux se nkaxkar iktar saqajja fil-ġimgħat li ġejjin se nagħmlu dan il-fond u dan il-fond għamilnieh wara taħdidiet mal-fatta illi tirrappreżenta l-maġġoranza tat travel package operators illi sibna fond illi huwa tajjeb li jkun hemm fondi biżżejjed fih biex nipproteġu l-konsumatur, però fl-aħħar mill-aħħar ukoll lis-settur privat li qed jopera nħalluh jopera bl-inqas spiss possibbli. Il-Kumitat li ħaħsieb il-qafas leġislattiv qed jipproponi li tonqos il-burokrazija għall-operaturi fil-qasam turistiku li jkunu stabiliti linji gwida għal setturi liċenzjati mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li jkun iffaċilitat l-operat għas-settur privat u li tingħata iżjed protezzjoni lill-konsumatur. Kull operat li hu miftuħ għal pubbliku jrid jirreġistra mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Barra minn dan se jkunu regolati l-akkomodazzjonijiet turistiċi f'dan il-qasam b'mod li jkunu aġġornati ma' żminijiet fl-isfond li s-settur turistiku qiegħed jinbidel, elementi li se jwasslu biex l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu issaħħaħ l-infurzar fil-qasam turistiku. Parti li wieħed isaħħaħ il-MTA fejn jidħol enforcement, però wkoll ħajfaċilita u jgħin anke l-operaturi, ġifieri għaliex l-aġġornament tar-regoli u anke il-nuqqas ta' burokrazija kif diġà qed, ovvjament ħajjin lill-operati. Ġifieri min-naħa isaħħaħ il-jgħid tal-MTA bħala ovvjament anke enforcement ta' regoli, però anke ħajjin anke l-operaturi għaliex jagħti opportunità iktar wiesa fejn jista' jopera forsi mill-qafas li jeżisti llum. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Paul Buġejja stqar li f'dawn l-aħħar snin l-infurzar f'dan il-qasam irdoppja. Żied jgħid li l-qafas leġislattiv se jgħin biex ikollha iktar il-faċilità li tirregola aħjar settur li qed iħalli impatt enormi fl-ekonomija Maltija. Id-diskussjonijiet ma' msieħba ewlenin fil-qasam saru, il-pass li jmissu li l-pubbliku jsemma leħnu f'konsultazzjoni pubblika dwar id-dokument. Ir-riforma leġislattiva fis-settur turistiku huwa pass li jikkumplimenta il-viżjoni tal-Gvern. L-importanti però li jkun hemm ċertezza legali għall-operatur illi l-liġi tkun tali li tnaqqas il-burokrazija u tagħti lill-operatur anzi iktar inċentiv li jibqa' jinvesti kif qed jagħmel. Fl-aħħar mill-aħħar għandna l-konsumatur. Il-konsumatur irid jidher li dejjem ikun protett. Turist li jiġi Malta jgħid jiena ġejt f'destinazzjoni serja fejn li ħallas talih jiena ħadd bħala prodott u servizz.